L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Ħuti fi Kristu, il-lej kien fl-aqwa tiegħu, fl-ibliet u ftirħula wara x-xogħol tal-ġurnata kulħadd kien riqed jistrieħ. Din l-istess pritka li ssir kull sena, issa n-nies jafuha bl-amment. Mela ħuti, ħanxandrilkom aħbar differenti. F'dar sempliċi ġewwa Nazzaret kienet tgħix tfajla żagħżugħa. Tfajla miġbura li spiss kienet tixtieq titlob bħalma ġbartu biex tagħmlu intom. Iżda jum minnhom waqt li kienet għall-kubteja derilha Anġu Gabriel u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ara, inti sibt grazzja quddiem Alla u inti sert niżel fi ħdanek u jkollok ibnu semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jisseħ bin il-oli. Il-mulej Alla jagħti titrotta daf missieru u jisaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u s-sadna tiegħu ma jkollix tmiem. Kif ikun la darba jiena verġni? L-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-oli tixħet id-del tagħha fuqek u dak li twilet minnek ikun qaddis u jisejjaħ bin Alla. Hawn il-qajdejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Ħuti, hekk bedat nissil ta' Ġesu Bambin u llum qed niċċelebraw il-festa tiegħu. Min jista' jfmut tal-Iben tal-Alla bħala bniedem? Ommu Marija wkoll ma fehmitx u għemnet. Kemm ġajt ma nifhimhomx? Meta nara l-kbar jiġġieldu bejniethom ma nkunx nista' nifhem. Lanqas ma nkun nista' nifhem meta uħud minnhom jitkellmu ħażin u jidhaw b'dik ix-xeba qaddisa Marjahom Ġesu. Madankollu jien ukoll nixtieq nemmen bħal Marija, nemmen kelmiet sbieħ tal-Anġlu Gabriel. L-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-oli tixħet id-del tagħha fuqek għax Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Iva, nemmen il-possib ma tġildux, nemmen il-possib ma tkellmux ħażin, nemmen l-ommijiet u l-missieriet jibqgħu jħobbu u jaħfru lil xulxin. Iżda ħuti, intom lessi li tilqawh. Dakinhar Ġużepp l-Ors ta' Marija tħawat. Beda jaħsibha jilqax għandu l-Marija kit-tarbija ħelwa. U waqt li kien qiegħed fil-font, der l-Anġu tal-mulej fil-ħolma u qallu: Giuseppi bin David, la tibżax jilqa' għandek lil Marija għax dak li niżel minn ġo fiha ġej kollu mill-Ispiritu Santu. Għalhekk fil-pron Giuseppi għammu la għandu l-Marija u kit-tarbija. Ħuti, nixtaq dak l-Anġil tawn qudiemna u qed jgħidilna l-istess ħaġa. La tibżax jilqa' għandek lil Ġesu u lil Marija. La tibżax, kuraġġ, illum Ġesu jitwieled f'qalbek. La tibżax tilqgħu, x'ser tagħmel? Għażla waħda għandek, jew tilqgħu bħal għamlu ir-raja sempliċi, jew twarbu bħal għamel is-Sultan Kiefer Erodi. F'dak il-lejl li twieled Ġesu Bambin kien hemm xi raja jiraw il-merliet tagħhom fuq l-għoljiet madwar ir-raħal ċkejken ta' Betlehem. L-akbar ħsieb li kellhom li ftit il-bogħod minnhom proprju far tal-annimali kienet qed tiġri ħaġa kbira. Iva ħuti, dakinhar ta' twil ta' Ġesu Bambin seħħet l-akbar storja tad-dinja. L-Iben tal-Alla niżel fostna, sar wieħed minna. X'fer kbir kien hemm fis-sema, x'għana ħelu nstema' jidwi, kemm strumenti ħelwin nistemaw doqqu f'armonija waħda. Glorja l-Alla fil-għol ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin terda tajba. Ġrajja kbira tassew, iżda min induna biha? Ħadd. X'umilta Ġesu kemm intom li, kemm sirt ċkejken minħabba fina. Tant ċkejken li ħadd m'għanduna bik. Irrid ngħid ħadd ħlief ommok l-Għażiża Marija u missierek San Ġużepp. Irrid ngħid ħadd ħlief l-aktar nies sempliċi u li bħalma kienu dawk ir-raja. Iva ħuti għax jekk titilqa' lil Ġesu tkun umli u sempliċi. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin tarda tajba. Malli raja raw dik id-dija fid-dalma tal-lejl u semaw dak il-kant fil-ħemda tal-Eliħi, għall-ewwel inħasdu, beżaw. La tibżawx, inħabbrilkom ferħ kbir għall-poplu kollu. Illum tweldilkom il-Messija, il-mulej. Morru sibu tarbija infisqija minn duda f'maxtura. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin terda tajba.
Huti, ek kienet kbirhom il-tata slat emmaġi, u rif pagani li malli raw dak is-sanjal tal-aġeb kif batimxi ħallew pajjiżhom biex jagħtu qima lis-sultan tal-Lut. Iżda meta marru ant Erodi, is-sultan supperf u mimli biħin nifsu, dan ma ħax gost u tkixxef minn għandu fuq it-twelid ta' Ġesu. Mhux biex jagħtih qima u jaċċetta f'ħajtu, iżda biex iwarbu u joqtlu. U inti ser tagħmel illum bħal Marija, Giuseppe, Raja u l-Maġi jew bħal Erodi. Trid li Ġesu jiġi ġewwa fik u l-Ispirtu Santu jiġi fuqek, jew trid tmexxi s-saltna tiegħek ġismek, darek, ġidek u l-familja tiegħek waħdek. Trid li qalbek tintelab bil-ferħ tal-anġli jew li tkun vojta u mdejqa bħal dik ta' Erodi. Nistħajilkom mistaqsu lilna x'se nażlu. Ħarsu lejna, aħna għadna żgħar, tfal ċkejknin. Il-ġenituri tagħna jieħdu ħsiebna u aħna nafdew f'idejhom u ma nħabblu rasna b'xejn. Jien niftakar li meta għamiltu l-praċet, ħejt rieħ dik il-ġurnata biex Ġesu jiġi ġewwa fija u jimlini bil-ferħ. Flimkien miegħi xorti kbira għandna llum li nistgħu nirċevuh fl-Ewkaristija u bħalma milli twieled mill-ġdid ġewwa fina. U jiena nersaq spiss lejn il-qrar biex induq il-ħna ta' Ġesu. Għalhekk Huti, għal ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jtbiegħat mis-sagrament tal-qrar. Bil-qrar nistgħu nħallu l-imġiba ta' Erodi u nsiru li bħal Marija, Giuseppe u Raja. B'hekk biex jista' jkollna l-ferħ veru, xi jżommna mela minn naqdu mal-anġli nkantaw magħhom. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art l-bnedmin terda tajba. Grazzi Ġesu tal-li għażiet lili u lil żgħajak biex iwasslu l-aħbar ta' twelid tiegħek. Grazzi Ġesu ta' kemm tħobbna lilna tfal u trid il-kbar ikunu bħalna. Ħallu tfal żgħar jiġu għandi għax ta' min bħalhom hija s-saltna ta' smewwiet. Iva Ġesu bambin, din hija t-talba tagħna. Għamel lil dawn inti ġbar ta' hawnhekk illum, jikbru f'umiltà u jemmnu fik bħalma għamlu slat emmaġi. U fuq kollox, ħalli l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna timtela bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex mal-anġlu qaddisin inkantawlek. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art l-bnedmin terda tajba. Viva Ġesu bambin! Proset li Lea Galdes Zajak D'Amato flimkien ma l-istudenti ta' San George Preka l-Iskola Primarja Valletta. Waqt il-qoddisa se jkollna bosta tfal li se jaqraw. Għandna lil Kajat Soppardi, Amid Użama, Lucia Muscat, Mark Muscat, Luke Buttigieg, Katrina Sammut, Josmar Darmanin u għall-offerti se jkollna lil Nil Gallia u lil Ember Karabot.
Santu. Amen. Imma qabel nitolbu maħfra l-Ġesu ta' dnubietna, nixtieq li nerġgħu nagħtu applaws ċabċipa kbira għal daw it-tfal li għamlunna l-pageant. Bravi, bravi ħafna. Nixtieq minn issa nirringrazzja ħafna l-kor tal-Kulleġġ San George Preka, Skola Primarja Valletta, bravi, nċabċulkom ukoll minn issa ta' u nirringrazzjawkom, bravi. U anke l-orkestra tal-University Junior College, grazzi ħafna, verament grazzi. Fil-bidu tal-Quddisa nixtieq li niftakru wara kollox il-kulleġġ minn fejn ġejja din l-iskola primarja anke l-kor huwa iddedikat lill-Qaddis Malti San George Preka li tant tallimna nożżu l-miliet li fl-1921 beda it-tradizzjoni sabiħa tal-purċissjoni bil-bambin lejlit il-miliet jew fil-ġranet qabel il-miliet. Li xtaq li f'kull dar, kull tifel li tifla iwaslu il-presepju, imqargrot ta' ċkejkna, jew bambin ċkejken. U fil-bidu tal-Quddisa niftakru f'talba għażiża ħafna l San George Preka, talba qasira. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Tix ngħiduha flimkien. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Illum is-6 ta' Diċembru. Illum hija l-festa ta' San Nikola. Fl-Iżvezja, fin-Norveġja, fid-Danimarka, fil-Finlandja, isejħulu Santa Claus. Father Christmas jiġifieri. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' dan l-isqof qaddis li kien iħobb ħafna l-tfal u li sar simbolu tal-ġenerożità fl-istaġun tal-miliet. Umbagħad neħħewlu l-mitra, għamlu bernuża u sar Father Christmas. Imma l-oriġinal huwa San Nikola ta' Siġġiewi biex niftehmu, għax huwa San Nikola ta' Bari, San Nikola ta' Mira minn fejn ġej, imma aħna nafuh bħala San Nikola ta' Siġġiewi. Mela nitolbu l-interċessjoni tiegħu issa. Miċ-ċokontana mulej nitolbu l-ħnina tiegħek biex bit-talb tal-isqof San Nikola tħarisna minn kull tiġrib u tmexxina bla tfixkil lejn is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għall-popli kollha fuq din il-muntanja ta' Sijon, mejda bikelfin, mejda b'imbejjed fini, blaħam imsemmen, bil-mudullun, u mbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jgħatti wiċċ il-popli kollha, il-għata li kien jaħbi l-ġnus kollha, jeqret il-mewt għal dejjem. Jixxotta sid il-mulej idmuh minn fuq kull wiċċ u jħassar il-għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu, dan huwa Alla tagħna, fih ittamajna biex isalvana. Dan hu l-mulej li fih ittamajna, nifirħu nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Id il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Salm sponsorjali. Ngħidu flimkien nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet.
Nammar dar il-mulej matul iż-żminijiet. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollhom ħdura jqiegħdni ħdej l-ilma fejn istrieħ jaħodni u jrejjaqni. Ngħidu mexxini fi triq tas-sewwa minħabba f'ismu. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam ma nibżax minn ħsara għax inti miegħi il-ħatar tiegħek u l-għażluġ tiegħek huma jwensuni. Ngħidu flimkien Nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. Int tejje mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi mfawwar. Ngħidu flimkien Nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. Iva, it-tjieba u l-ħniena jimxu miegħi il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. Ngħidu flimkien Nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. il-mulej l-imħallef tagħna, il-leġistratur tagħna, is-sultan tagħna u jsalvana. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek. F'dak iż-żmien, Ġesu mar ħdejn il-baħar ta' Galilija, tela fuq l-olja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqin lejh ġemat kbar ta' nies illi kellhom magħhom zopop, omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn u qegħduhom lu f'riġlejh u fejjaqhom. Hekk li n-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu, il-persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ, it-zopop jimxu u l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ lid-dixxipli tiegħu qalilhom nitħassarhom minn dawn in-nies għax ġaj ilhom 3 ijiem miegħi u ma għandhom xejn x'jieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmurx iħosshom ħażin fi triq. Qalulu d-dixxipli seba' u xi ftit ħut żgħir. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art. Ħass 7 ħobżiet u l-ħut, raddi l-ħajr, qasamhom u tuhom lid-dixxipli. U d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba' u ġabru l-bċejjeċ li fadal, 7 tiqfief mimlija. Il-kelma tal-mulej. Eżis tfal l-ewwel nett nixtieq nirringrazzjakom
tal-li intom u tirrappreżentaw l-iskejjel tagħkom ġejtu wkoll b'offerta għal Community Chest Fund biex turu is-solidarjetà tagħkom, l-imħabba tagħkom lejn kull min fis-soċjetà għandu bżonnijiet speċjali. U fl-istess ħin nirrealizzaw li ma jistax ikun hemm miliet jekk aħna tassew ma naħsbux f'kulħadd. Il-miliet jiġi għal kulħadd. Mhux kulħadd se jiċċelebraħ b'mod l-istess, għax minnu marit l-isptar ikollu miliet toma differenti. Minna li, insomma, b'xi mod b'saħħitna u se nkunu mal-familji tagħna d-dar. U aħna lura li rridu nibdew nirringrazzjaw il-Alla ta' dak li qegħdin ingawdu mingħajr ma ninsew li hemm ħaddieħor se jkollu esperjenza differenti minn tagħna dan il-miliet. Laqtitni xi ħaġa fil-pritka li għamlunna l-istudenti tal-iskola primarja tal-Belt Valletta u li għallu jenna Elea Galdes u Zajak D'Amato. Nixtieq nirringrazzjahom tal-li tawna dan il-messaġġ sabiħ. Tix nagħtuhom applaws. Fej qegħdin, uqmu bil-wifqa naqra. Fej qegħdin. Elea u Zajak, fej qegħdin. Ħarbu. Mhux qed narhom. Qegħdin mal-kor, ejjew hawnhekk. Għax sibt li ħrabtulna. Nagħtuhom nerġgħu ċabċipa kbira. Għodu naqra ħdejjax. L-omelija mhux seddu, ġifieri se tkun bħall-isqof qasira. Intom semmejtu, ara jekk fimtkomx tajjeb. L-ewwel nett ismijietkom qedtom sewa xina l-ismijiet moderni, mela, inti Elea, kif tajdu ismek? Elea. U inti kif tajdu ismek? Zajak. Ok, Elea u Zajak. Jina mintom fimtkom, ara jekk fimtkom xtajjeb, li qed tgħidu isma' il-Madonna u San Giuseppe għalihom ma kienx faċli jaċċettaw il-Ġesu, imma l-anġli kellmuhom dwar x'jixtieq il-mulej. L-ewwel kellem l-Anġlu Gabriel Marija, mhux hekk? Imma mbagħad anke l-Giuseppi derlu fil-ħolm, biex jgħidlu tibżax tieħu lil Marija tilqaħħa għax dak li għandha fil-ġuf dak il-bejbi li ħajkollha ġej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Issa jekk fimtkom sew intom għattu u nsistejtu fuqha meta kellimtuna li il-Madonna u San Giuseppe qalu iva, mhux hekk? Qalu iva. Ma kienx faċli għalihom ma qalu iva. Imma mbagħad li laqtitni u di se nsemmija dal-mili ta' ġveru laqtitni semmejtu l-Erodi. U fil-fatt kellna l-Erodi wkoll fil-pageant. U għedtu dan Erodi kien naqra superf minn milih innifsu. Meta slat immaġi ġew għandu biex jgħidu qed infittxu ir-re li twilet, x'rid jagħmel Erodi? Joqtlu. Ma jaċċettax, eżatt. Ma rridx jaċċettaħ. Mela intom għedtunna kien hemm Giuseppi u Marija li jaċċettaw il-Ġesu fil-ħajja tagħhom ħadu ħsiebu u intom semmejtunna anke r-raja li derulhom l-anġli wkoll għandna l-Giuseppi, l-Marija għandna r-raja. Daw semgħu l-aħbarijiet tajba, anzi l-anġlu l-raja qalilhom inħabbrilkom ferħ kbir. U xekkettu intom. Inħabbrilkom ferħ kbir. Imma l-Erodi ma kienx ferħ kbir. Tant li rrid joqtlu. Imma mbagħad l-anġlu ħaħsib wissa lil Giuseppi u l-Marija u dawk ħarbu. Saru refuġjati u marru l-Eġittu biex jeħilsuha, imma sfortunatament Erodi bil-kefrija tiegħu qatel trabi oħrajn. Jiena fimt minn dak li rridu tajdunna li aħna n-nażla għax il-miliet mhux bil-fors
Il-miliet taċċettaħ, tiċċelebraħ, jekk trid. Imma mhux billi tagħmel il-parties, mhux dak il-miliet għandek għażla. Ġesu qed jerġa' jħabbat fuq il-bib ta' qalbek. Permezz tal-anġlu, permezz ta' saċerdot, permezz ta' carol li tisma', pageant li tara, qed iħabbatlek fuq il-bib. Pu, hekk. U inti tista' tiftaħ jgħidlejlu ma ridekx, mulle, bħal mamel Erodi. U tipprova anke tneħħih mill-ħajja tiegħek, mis-soċjetà, ma ridekx. Jiena nirringrazzjakom ta' dan il-messaġġ li tajtuna, nożżuh, ebda l-ewwel wieħed jien, semmejtunna l-qrar, kemm ħadd pjaċir li semmejtu l-qrar. Għax jiena bidnu bit-tiegħi nibda nagħlaq il-bieb il-Ġesu, nagħlaq iwlu hekk. Imma mbagħad bil-qrar nerġa' niftħu il-bieb ta' qalbi. Ngħidlu Ġesu ejja, għax inti ħatamilni ferħan, għax it-taħbira tal-miliet dik vera hija ta' ferħ kbir tas-sew. Mela grazzi ħafna tal-messaġġ tagħkom u nerġgħu nagħtukom ċabċipa kbira. Mela jiena dak li kelli ngħid għedtu. Issa nqumu bil-wifqa biex nitolbu nippreżentaw it-talb tagħna lil Ġesu. Mulej Ġesu, fit-tiba tiegħek hija fostna biex issalvana minn taqlib u t-taħwit kollu tad-dinja tad-dnub. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu Kristu, Ibn Alla l-ħaj. Wettaqna bil-grazzi tiegħek ħanħejju ruħna kif jixraq għal-miġja tiegħek fostna fil-ġranet tal-miliet. Int li tgħix u s-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, kun mal-murda tagħna u tihom is-sabar u għajnhom isieħbu t-batijiet tagħhom ma tiegħek. Ħajkunu aktar jixbuk, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, ftakar f'dawk kollha li ħallew dan il-wiet ta' dmuħ u l-qaħħom fil-glorja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, ibad il-qaddejja tiegħek fid-dinja ħajda lu għal-festa ta' tiġ tiegħek fis-sema li msejknin kollha tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, iqaf mal-knisja tiegħek, hija u tħejji għall-poplu tiegħek, il-mejda tal-kelma tiegħek u l-mejda tiegħek tal-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Issa se ngħidu slima u qaddisa lil Madonna l-mama ta' Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tatina miliet tas-sewħini bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqam mulej is-sagrifiċċju li il-poplu tiegħek se joffrilek f'ġieħ San Nikola biex ikun ta' glorja għalik u ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li intħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, Maltajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art Osanna fl-oli tas-smowit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smowit. Addis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġeratti l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U meċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Battaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġini Mqazza Umma Alla Marija, l-arus tagħha San Ġusepp,
mal-qaddisin protetturi tagħna San Ġwan, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiegħek jessaħna il-qawwa il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu. Għall-ikla ta' Ġesu, għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema fil-festa ta' San Nikola. Għamel li naraw fil-lena ta' dejjem il-ħwejjeġ qaddisa li f'din id-dinja niċċelebraw taħt il-velu tal-misteru bi Kristu Sidna. Eżis, tfal, studenti, Eccellenza, Onorevoli Ministru, l-autoritajiet kollha skolastiċi, nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom, nixtieq nirringrazzja lid-Dipartiment tal-Edukazzjoni li kull sena jorganizza din il-qudiesa li l-istudenti nixtieqhom iwasslu l-awgurju tiegħi personali u tal-Knisja f'Malta għal miliet ħieni flimkien. Kemm sabiħa li l-espressjoni ta' din il-kampanja ta' solidarjetà miliet flimkien. Kemm hemm bżonn nerġgħu niskopru il-ferħ tal-miliet flimkien, li nkunu flimkien. Mill-qalb miliet ħieni u sena mimlija risq u barka u paċi. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla. Għandhom il-qaqqa li t-sirri kullħat kollha dik, anka t-tfal tal-preġentiċizmu t-għafix kull il-maw kollu mbagħad. U mbagħad jittoqgħod hawnhekk u tqgħod ħlejkina u jitilgħu tfal bid-donation għandi l-offa u nagħmlu tajtilna l-mezzi ba nistgħu npoġġu għal-izza. Issa nistidnu l-Eċċellenza tagħha, President ta' Malta, tagħmel kelmtejn tal-okkażjoni. Onorevoli Ministru Bartolo, diretturi tal-iskel tal-Istatu u koll tal-Knisja u anka jekk qed nara sew għaw xi ħadd minn tal-private schools. Ukoll. Għanna l-Xezni ċantar mill-Iskola Senglea Primary li tat bukket l-Eċċellenza tagħha. Grazzi ħafna ta' dal-bukket fjuri sbieħ. Kemmu sabiħ li niċċelebraw il-miliet u naħsbu f'ħadd ieħor għax din l-avveniment ta' kull sena li tiġi organizzata mill-iskejjel dejjem il-ħsieb hu li nibdew qisna ċelebrazzjonijiet
għal din l-okkażjoni tal-miliet, imma nibdewha mhux bil-parties, ux veru, imma nibdewha propju billi naħsbu f'ħadd ieħor, billi jiġu offruti offerti għal dawk it-tfal li ma jistgħux ikunu forsi qegħdin jiċċelebraw bil-mod ta' kif se nkunu qed niċċelebraw dawn il-jiem. Mhux biss għax jistgħu jkunu morda, jistgħu jkunu l-isptarijiet, imma anke għal diffikultajiet oħra. U allura eżis tfal, jiena naħseb intkom qed tagħtu eżempju mill-iktar sabiħ lilna l-kbar li din il-festa tal-miliet mhijiex sempliċiment festa niċċelebrawha b'kemm nieklu b'kemm nixorbu, għax jekk niċċelebrawha hekk biss qisu rebaħ it-tim tal-futbol. U l-għada nqumu nerġgħu tkun ġurnata normali. Imma l-miliet jiġi biskop. Jiġi biskop biex ikonna mument fejn aħna naħsbu, fejn aħna ngħidu imma aħna biss, minnkom qed tgħidulna le, mhux aħna biss, hemm oħrajn li ma jistgħux ikunu magħna. U allura qed lilna l-kbar qed tgħidulna il-miliet irid ikollu tifsira ħafna ikbar minn dak li forsi normalment jew is-soltu nagħmlu. U allura rrid nirringrazzjakom eżis tfal, rrid nirringrazzja lil kulħadd ta' din it-tifsira mill-isbaħ, lill-organizzaturi l-Anna Gilsin li dejjem tieħu l-kedda u veru kull sena. U nirringrazzja l-kull minn ta' daqatit għandna wkoll naturalment il-diriġenti tal-iskejjel li ġabu tfal hawnhekk, naf li mhijiex faċli, naf li bħal da żminiet ikollkom ħafna events tagħkom stess u allura xi ħaġa ekstra ma tantx fuq il-platt ġifieri tkun iktar kedda. Imma nirringrazzja l-tfal tal-kor, l-orkestra li għandna, it-tfal tal-pageant li tant żejjintu ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Ma fuq kollox li kull wieħed waħda minn dawn it-tfal li ġew hawnhekk biex jgħidulna isma' l-miliet ma rridux bħal meta jirbaħ it-tim tal-futbol tagħna u l-għada jerġa' jkun l-istess. Imma l-miliet huwa l-mument fejn naħsbu mhux biss fina imma naħsbu f'ħadd ieħor. U ma tkunx biss għall-miliet imma tkun għal kull ġurnata tas-sena. Nirringrazzjakom. Issa nistiednu rappreżentanti minn kull skola biex jagħtu donazzjonijiet tagħhom. It-tfal tal-Pritka jiġifieri Elea Galdes u Zajak Damato mistednin jiġu quddiem.
Wara loti ta' donazzjonijiet nistidnukom titlu fis-sagristija fuq in-naħa ta' wara biex taraw esibizzjoni tal-presepi.
Nirringrazzjaw lill-kor li għamlinna wkoll il-pritka u l-pageant mill-kulleġġ Don George Perka Skola Primarja Valletta taħt id-direzzjoni ta' Marnin Spiteri, Sergio Buġeja u Matthew Sultana. Lill-Orkestra University Junior College tal-Imsida taħt id-direzzjoni ta' Maestro Manuel Pirotta u il-Malta Girl Guides taħt it-tmexxija ta' Claire Duff, Chief Commissioner. Kif ukoll nirringrazzjaw il dawk kollha li jgħenu biex tittella din il-qudiesa. Nixtiequlkom il-milied u s-sena tajba. Nistidnu tfal tal-Kulleġġ San Benedittu jiġu quddiem biex jieħdu ritratt tal-okkażjoni.